nibponġu fis-sem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li ġej, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Kemm hija ħaġa sabiħa tibda l-ġurnata bismieħ tal-kelma tal-imħabba, il-kelma ta' Alla. U iktar ma niftħu id-nejna u qalbna u moħħna, iktar napprezzaw u niggustaw kemm verament Alla jħobbna. Għax il-kelma tiegħu hija kelma ta' ħajja. Nilqgħu ma' dan id-don din l-Ewkaristija billi narfu ħtijietna u nitolbu maħfra. Mulej, int li kont imħabbar mill-profeti fl-Antik Testament, mulej ħnina. Kristu, inti li sirt bniedem bħalna permezz ta' Marija u ammart fostna, Kristu ħnina. Mulej, aħna li nistennew bit-tama biex terda tiġi fil-glorja tiegħek. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Il-udisa din nofruha għal Joseph Muscat. Nitolbu. Fil-ħina tiegħek mulej isma' it-talb tagħna u bil-grazzja ta' ibnek li ġej iżurna dawwal id-damijiet ta' qalbna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien Balam refa' għajnejh u ra lill-Iżrael mifrux fil-kamp u mqassam tribu. Imbagħad niżel l-Ispirtu ta' Alla fuqu u beda jitkellem u jgħid. Il-kelma ta' Balam bin Beor, l-oraklu ta' bniedem bajnejh miftuħa. L-oraklu ta' wieħed jisma' kliem Alla u jara derit Alla li jista' kollox u jaqa' fl-art u għajnejh mikxufa. Kemm huma sbieħ l-rejjex tiegħek Ġakob, l-ammajjar tiegħek Iżrael. Bħal widin jinfirxu, bħal ġonna maxat xi xmara, bħal siġar tas-sabbara imħawla mill-mulej, bħal mażġar tal-arżnu ħdejn l-ilma. L-ilma ifawwar mill-bramel tiegħu u nislu kotran bħal l-ilmijiet. Is-sultan tiegħu ola minn Agag u s-saltna tiegħu tola l-fuq. U beda jitkellem u jgħid, il-kelma ta' Balam bin Beor, l-oraklu ta' bniedem bajnejh miftuħa, l-oraklu ta' bniedem ta' wieħed jisma' kliem Alla, ta' wieħed jaraf l-erf tal-oli u jara derit Alla li jista' kollox u jaqa' fl-art u għajnejh mikxufa. Qiegħed nara, imma mhux għalissa, inħares lejha, imma mhux fil-qrib. Għad titla' kewkba minn Ġakob u jqum xettru minn Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Rodda ħajr lill-Alla. Triqatek mulej arrafni. Triqatek mulej arrafni. Triqatek mulej arrafni. Il-modit tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Triqatek mulej arrafni. Ftakar fi ħniena u t-tiba tiegħek għax huma minn dejjem mulej. Inti tajjeb mulej. Ftakar fija skont it-tieba tiegħek. Triqatek mulej arrafni. Tajjeb u sewwa l-mulej. Għalhekk juri triqtu lil-ħatja, imexxi lill-imsejkna fis-sewwa,
jgħallem lill-fqajrin it-triq tiegħu. Triqatek mulej għarrafni. Inqumu għal-kelma tal-Evanġelju. Lulja, Alleluja, Alleluja. Uri lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Inmulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu daħal fit-tempju u waqt li kien qiegħed jgħallem resqu fuqlu qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-poplu u qalulu: Int bliema seta qed tagħmel dan kollu u min tagħilek din is-seta? U Ġesu għalilhom: ħanamlilkom mistoqsija waħda jien ukoll. Jekk tweġbuni għalija, jiena wkoll ngħidilkom bliema seta qiegħed nagħmel dan kollu. Il-magħmudija ta' Ġwanni minn fejn kienet ġejja? Mis-sema jew mill-bnedmin? Dawk bdew jirraġunaw bejniethom u jgħidu: jekk inwiġbuh mis-sema jgħidilna mela għaliex m'emmentuhx. U jekk ngħidulu mill-bnedmin, nibżgħu min-nies għax lil Ġwanni kulħadd iżommu bi profeta. Imbagħad wieġbu lil Ġesu u qalulu: ma nafux. U qalilhom: mela anqas jien ma ngħidilkom bliema seta qed nagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. Aħna nafu nemnu li Ġesu huwa twajjeb, kien jagħmel ħafna ġid, imma mod partikolari kien jitkellem u jagħmel l-opri ta' Alla. Imma kif jispiċċa l-Vanġelu jista' jġibna daqsxejn fid-dubju jekk ma nifhmux is-sens tal-silta tal-Vanġelu għax donnu qiegħed jimpika mal-Fariżej u l-kbarat tal-poplu. X'ħin għallhom għamlilkom jien ukoll domanda u ma rrispondewx. Għax kif qal jekk ngħidu mill-bnedmin il-magħmudija ta' Ġwanni nuħduha kontra il-popolarità ta' Ġwanni il-Battista. Jekk ngħidulu ġejja minn Alla, illi kien sinjal tal-Alla, jgħidulnax ma mmentuhx. X'irid tgħidilna dan u x'messaġġ nieħdu llum? Kemm hija sabiħa tisma' verament il-kelma ta' Alla. Għax Alla waħda mill-azzjonijiet tiegħu li jurina mħabbtu għax ikellemna. Aħna meta niġġieldu ma nitkellmux iktar ma' xulxin, mhux? Imma kemm tkun ħaġa sabiħa meta aħna niddjalogaw, niddiskutu bejnietna, niftehmu bejnietna. Alla hekk dejjem għamel minn meta sejjaħ Abram sal-aħħar l-Israeli li jkun hawn fid-dinja. Dejjem ikellmu għax iħobbu, isejjaħlu għax iridu l-ġid u l-bqija. Issa il-proverbju Malti jgħid illi m'hemmx trux iżjed minn dak li ma jridx jisma'. U l-poplu tal-Alla fl-Antik Testament ħafna drabi ma kienx jisma' il-kelma ta' Alla li kienu jħabbru l-profeti. Bħalma il-Fariżej u l-Iskribi qatt ma kienu jafu ħafna l-Skrittura, imma qatt qalbhom ma waslet għand Alla. U tant Ġesu fil-ħajja tiegħu kien ħafna drabi iċanfar u kien jistieden il-Fariżej biex jisimgħu verament il-kelma tal-Alla. Għax tisma' l-kelma tal-Alla tfisser biddillek ħajtek. Smajna fl-ewwel qari dak l-oraklu tal-mulej li jkellem
jitkellem fom Alla, kemm viżjoni jeżbieħ fin-natura u l-bqija. Għax il-kelma ta' Alla hija l-kelma tal-imħabba. U dik tal-imħabba tagħti koraġġ fil-batijiet tagħna, fid-diffikultajiet. Il-kelma tagħha tagħtina dak id-dawl biex narfu x'inhi verament il-verità, speċjalment il-preżenza u l-imħabba ta' f'ħajjitna. U għaliex il-kelma tal-Alla wkoll turina u tagħtina grazzja li ngħixu verament l-imħabba bejnietna. Biex hekk qalilna Ġesu, ħobbu lil xulxin kif jien ħabbejtkom. U kif ħabna Ġesu? Niżel fostna bil-misterju tal-inkarnazzjoni li se niċċelebraw bit-tifkira fil-miliet. Imma Kristu għadu jkellemna permezz tal-Knisja il-vuċi profetika, il-vuċi talla li tfakkarna u mhux biss imma itlaqqana wkoll ma' Kristu. Għax mhux kemm nafu fuq Kristu, imma kemm narfuh Kristu li huwa il-pern, il-fundament, il-ġebla tal-bażi tagħna, il-ġebla tax-xewka kif tgħid l-Iskrittura. Allura aħna li noħdu sem kważi fil-qudiesa ta' kuljum, jien narejja don kbir. Imma dan id-don napprezzawh kemm aħna jkollna ħila li nħallu il-mulej ikellemna u nħallu l-azzjoni tal-imħabba tiegħu tbiddilna. Qegħdin nistennew il-mulej biex biss għall-miliet imma għar-ritorn fil-glorja tiegħu. U jgħidilna isru, itolbu, attenti, isimgħu l-kelma. Allura anke aħna hawnhekk eżjes ejjew irroddu ħajl il-mulej li jagħtina din il-grazzja li niltaqgħu mal-kelma tiegħu kull darba li niftħu qalbna, niftħu moħħna u niftħu id-dejna għal dak li l-Iskrittura tgħidilna. Għaliex kif il-ġurnata tkun sabiħa jekk hemm ix-xemx, għax hemm verament dik id-dawl imħabba, hekk ukoll ħajjitna fejn hemm is-smieħ veru, is-smieħ bil-verità, is-smieħ li aħna qaċċana biex nisimgħuh biex twettaqna fl-imħabba tiegħu, naħseb hija grazzja kbira. Ejjew nitolbu hekk fil-qalb ejja mulej Ġesu, kellemni. Hawn il-qaddej tiegħek ittisemek, hawn jien isir minni skont kelmtek, għaliex imbagħad il-kelma talla turina is-sinjali ta' mħabba f'ħajjitna anke f'mumenti umanament diffiċli bħal huma problemi ta' saħħa u problemi oħra. Imma Alla anke f'dik is-sitwazzjoni iddawlinna moħħna iħeġġeġ qalbna biex naraw l-imħabba tiegħu preżenti f'dik is-sitwazzjoni. U dan huwa don kbir li Alla jagħti lil dawk li huma umli u li jafu jisimgħu il-kelma tiegħu. Il-mulej imexxi lill-umli mit-triq tal-ġustizzja u jgħallem l-fqajrin l-aħbar it-tajba tas-salvazzjoni. Ejjew li tolbu biex il-miġġa ta' jibdu Ġesu isibna ngħixu fl-umiltà ta' nies fqajrin u ġusti li jarfu l-mulej bħala il-mexxini waħdini tagħhom. Għall-katekisti, it-teoloġi u s-saċerdoti biex ikunu dejjem attenti għal bżonnijiet tal-bnedmin tal-lum u jaddulhom bil-kuraġġ il-kelma qawwija tal-aħbar it-tajba tal-Vanġelu nitolbu. Għal dawk li ma jemmnux fi Kristu biex jitwassal għall-erfien sħiħ tal-verità u jħadduha bimħabba nitolbu. Għall-intellettwali u x-xjenzjati biex l-iskoperti tagħhom jindirizzawhom għal veru ġid tal-umanità li hija ir-relazzjoni ta' mħabba bejn il-bnedmin nitolbu. Għalina li nġbarna f'dan is-santwarju u għal dawk li qegħdin jsegwuna bil-mezzi soċjali bil-fidi fil-qawwa ta' Kristu li salvana
biex mejjenujm il-kelma u l-Ewkaristija nitrasmettu lil ħutna l-aħbar tal-fer tal-Vanġelu nitolbu. Ninaqdu flimkien aħna li dina hawnhekk f'dan is-Santwarju Marjan u dawk li jitolbuna biex nitolbu għalihom bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino. U nitolbu biex dawn ħutna u aħna magħhom narfu xirit minna l-mulej biex fedeltà u btama insegwuh, nitolbu. Permettu li għat-talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, il Signore oggi ci invita di ascoltare con sincerità la sua parola, che è luce e potenza per poter mettere in pratica il comandamento dell'amore che Gesù ci ha rivelato con la sua presenza in mezzo a noi. Preghiamo, nitolbu, ismana, il-res u kol it-tal personali tagħna. Ftakar fina mulej fiħlina tiegħek wejja żurna fit-tjiba tiegħek. Enna nilqgħu l-awtorità ta' ibnek li ġej biex iġeddet il-ħolqien kollu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fi tubitej tajtna dan il-ħobs li għedin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni siralina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal-dejjem. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbi jieħdu sem fin-natura divina ta' Kristu kifu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit tubitej tajtna dal-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minn Israelina ix-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal-dejjem. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamolej l-offerti li għedin namlulek mil-ġid li jinti nifsek tajtna u għamel li l-qima li natuk bijom fuq l-art tħejjina għal-frott tal-fidwa li jinti tatina fis-sema bi Kristu sidna. Il-mulej ma'kom nerfu qlubna l-fuq niżukħal l-mulej Alla tagħna sewwa u xira tas-sew mister ħaddis Alla ta' dejjem ta' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr bi Kristu sidna. U bl-ewwel miġġa tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jinti ħajjejt minn qabel fl-Antik Testament. U fteħtilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darba oħra fis-serb tal-kobor tiegħu nikdbu fl-aħħar bil-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġu qaddisiw il-bnedmin ta' rida tajba intennu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla għejda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismawiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smawiet. Osanna fil-oli ta' smawiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata minn raj biex jibatti ħal-ħobs rat il-ħaj
qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mettijek mulej, inxandru bil-ferqam, u nistennewk sama tiġi fi glorja. Għalek, aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-awment ta' Sidna Ġesu Kristu, nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U roddurek ħaj, għax oġbuk til-għana għal u dimek biex naħduk. Mitċa kontani tolbu l-Spiritu Santi għadna f'ġisawijiet, li jinna nieħdu sem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxejda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Leon 14, l-isqof tal-Anton, il-Ministru u l-poplu li jinksib talik. Ftakar għaddej tiegħek Joseph Muscat li joġbok issejjaħlu għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna li raqdu bit-tama tal-Awmen. Daħħal il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatlina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqadsa Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom il-Faruk u Nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew kif jallimna Ġesu permezz tal-kelma li ħallilna biex nitolbu lill-Alla kif huwa stess jgħidilna. Missierna li inti fis-smawet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema jgħidu fl-ard. ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-dubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fil-ġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-ħena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għetti l-apostli tiegħek, inħallilkom islem, nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn id-dnubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slemu l-aqda li int trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxejn. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarmu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla mulej Ġesu Kristu. Għawina ma tkunx ta' kundanna li. ħaruf Alla li teħni d-dubit ta' dinja ħen għalina. ħaruf Alla li teħni d-dubit ta' dinja għatina il-paċi. Danu Ġesu li ġej. Danu l-ħaruf Alla li jneħħi d-dubit ta' dinja. Ħejnin aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Ashuna etitnier Hanar tali kachana Chibirna l'pacibir Bishfer hanir tarana Heya heya mulei Heya heya ladush Heya heya mulei Heya la tiddawarsh Min flok mashkurat niyes Lil-qalbna heya yibirek Usmana tali mħabba Flok nistejnilek Heya heya mulej Heya heya laddux Heya heya mulej Heya la tiddawarx Grazzi, Signor Alla. Gloria al mistero libenu l-Spiritu Santu. Nitolbu. Għamil mulej li il-misteri li għalijom inġbarna f'dan is-santwarju ikun taġita lina. Għallimna bijom inħobbu l-ħwejjex tas-sema u li fil-mixxa tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn din is-sina stess nintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem bi Kristu Sidna. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar ngħidu titavament il-Madonna ta' Pinu illi hawnhekk il-Madonna sejħinna biex niġu ħalli naraw x'irid minna l-mulej biex noħorġu mill dan stantwarju bħala il-qaddejja tal-mulej ikun minna skont keltek. Naqdu l-intenzjonijiet kollha tagħna u ta' dak kollha li jtolbuna biex nitolbu għalihom. U għalhekk ngħidu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkintu fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkintu fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkintu fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem dom. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Ave